L-investigazzjonijiet li ssuktaw fl-aħħar sigħat wara traġedja li seħħet is-sibt bil-lejl fil-ġnejna juru li Gregory O'Brien u ibnu Logan mietu kaġun ta' daqqiet mill-iskrun ta' dajsa li laqtet id-dingi li kienu fuqu. Dan kien konfermat mill-awtopsji li saru fuq il-missier ta' 43 sena u ibnu li kellu biss 5 snin. L-investigazzjonijiet urew li l-ġrieħi kaġunati mill-iskrun ta' dajsa kienu fatali u ż-żewġ vittmi mietu mill-ewwel mad-daqqa tal-iskrun. Skont dawn l-eżamijiet mediċi kollox jindika li ż-żewġ vittmi sofrew feriti serji f'rashom, f'onqhom u f'sidrhom. Mill-informazzjoni li ħarġet sa issa, Gregory u ibnu Logan kienu niżlu minn fuq dajsa oħra li kienet ankrata il barra mill-bajja tal-ġnejna u waqt li kienu fuq dingi żgħir seħħ l-impatt mad-dajsa li kienet misjuqa minn raġel mir-Rabat. Dwar dan il-każ għaddej inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud.